Il-Partit Nazzjonalista m'għandux alternattiva għall-elettorat Malti. Dan kien il-messaġġ ewlieni li wassal l-editorjal tal-ġurnal The Times tal-lum. Editorjal li ddeskriva l-Partit Nazzjonalista bħala rasu jibsa u distakkat mill-poplu. L-editorjal jispjega kif l-attitudni ta' Cyrus Engerer lejn il-Partit Nazzjonalista huwa sentiment ġenerali li qed jinħass mill-maġġoranza tal-partitarji nazzjonalisti li m'għadhomx iqisu l-Partit Nazzjonalista bħala d-dar naturali tagħhom. L-editorjal ta' The Times jispjega kif il-Partit Nazzjonalista issa ilu żmien twil jgħaddas rasu fir-ramel u ma fadalx wisq sakemm jasal f'punt fejn ma jkunx jista' jirremedja l-iżbalji li jkun għamel. L-editorjal jiddeskrivi wkoll it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi bħala waħda dgħajfa u mingħajr motivazzjoni. L-editorjal jikkritika lil Partit Nazzjonalista t-trattament li jagħti lil ġurnalisti u lil min jipprova jagħmel kritika kostruttiva. L-editorjal jagħlaq billi jispjega kif tul dawn l-aħħar snin il-problemi fih dan il-partit u l-Gvern Nazzjonalista tħallew taħt it-tapit mingħajr qatt ma ġew indirizzati.